In-nefqa fil-protezzjoni soċjali f'pajjiżna żdiedet b'120 miljun euro fl-2021. Juru dan l-aħħar ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ippubblikati tnejn filgħodu li juru li dan l-investiment fl-istess sena qabeż iż-2 biljuni u 721 miljun euro. Fil-fatt l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika irrimarka kif fl-2021 din l-allokazzjoni ammontata għal 18.1% tal-prodott domestiku gross. L-akbar kontributuri għal din iż-żieda kienu n-nefqa fl-isptarijiet f'pajjiżna u faċilitajiet oħra tas-saħħa, hawn kien hawn żieda ta' 69 miljun euro. Il-benefiċċji kontributorji tas-Sigurtà Soċjali ukoll affettwaw sew iż-żieda fin-nefqa fil-protezzjoni soċjali f'pajjiżna fl-2021 hekk kif tul din is-sena hawn kien hawn żieda fin-nefqa ta' 50.7 miljun euro. In-nefqa kollha fil-protezzjoni soċjali kienet maqsuma f'bosta faxex tas-soċjetà. Kważi 37% marru għal persuni kbar fl-età, kważi 33% marru għal qasam tas-saħħa, ftit aktar minn 13% indirizzaw il-qatt, ftit aktar minn 5% indirizzaw il-familji u t-tfal u ftit aktar minn 3.4% indirizzaw il-qasam tad-diżabilità fost oħrajn.